Malta aqwa ikteb il-kapitlu li jmiss. Din hija t-tema tal-Kungress organizzat mill-Partit Laburista li se jibda mill-ħadd filgħodu f'Għawdex u jintemm nhar il-ġimgħa f'Taqali. Dan il-Kungress se jiġbor lil kulħadd flimkien minn delegati u membri tal-Partit Laburista għall-imsieħba soċjali u s-soċjetà ċivili fejn kulħadd għandu l-opportunità jgħaddi l-ħsibijiet tiegħu għal Malta aqwa fil-futur. Dan il-Kungress se jservi bħala opportunità għal kulħadd biex wieħed isemma' leħnu u jkun parteċipi fit-tfassil tal-politika tal-Partit Laburista. Il-Kungress se jiftaħ il-ħadd fl-10:30 ta' filgħodu permezz ta' diskussjoni mal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela fil-lukanda ta' Ċenċ f'Tassannat. It-2 u 3 li ġej se jsiru assemblej mad-delegati tal-Partit Laburista fejn jistgħu isemmaw leħinhom. Dan fil-waqt li jitlieta fil-għaxija iż-żgħażagħ jistgħu jressqu il-proposti tagħhom lill-Prim Ministru permezz tal-attività Pitch It to the Prime Minister organizzata mill-Fera Żgħażagħ Laburisti u li se ssir fi spazju kreattiv fil-Belt Valletta. L-erba' se jsir business breakfast mal-korpi kostitwiti dwar l-ekonomija f'pajjiżna u l-ħamis se jsiru workshops mas-soċjetà ċivili dwar il-futur ta' pajjiżna. Din il-ġimgħa intensiva ta' diskussjonijiet se tintemm il-ġimgħa fil-għaxija bid-diskors tant mistenni tal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'Taqali. Lan ta' dan il-Kungress li skont l-Istatut tal-Partit Laburista irrid jitlaqqa mill-inqas sena qabel l-elezzjoni ġenerali se jkun li jfassal il-linji gwida ta' fejn għandu jmur il-manifest elettorali li jmiss. Dwar dan tkellimna mal-kap tal-komunikazzjoni u kelliema tal-Partit Laburista Norma Saliba. Il-Partit Laburista huwa l-ewwel partit li fetaħ il-bibien tiegħu u ta' vuċi lin-nies biex ikunu jistgħu jwasslu l-aspirazzjonijiet tagħhom għal dak illi ġej, il-futur tagħhom, x'jixtiequ jaraw fi żmien li ġej. Dan kien proċess li beda lura fl-2012, però dan baqa' jsir repetitivament kultant żmien u issa rġajna wasalna propju għal dan il-proċess, il-Kungress 2026. Kulħadd jista' jgħid tiegħu f'dan il-Kungress billi jibgħat is-suġġerimenti fuq l-email kungress@partitlaburista.org.